Fetħu l-applikazzjonijiet tal-Maritime Proof of Concept Fund li twiet fil-budget, dan se joffri total ta' 1000 euro lil min joħroġ b'inizjattivi relatati mal-qasam marittimu. Kull proġett se jieħu waħdu sa 25,000 euro, grazzi wkoll għall-ftehim bejn l-Università ta' Malta u Transport Malta. Ir-rettur tal-Università, il-Professur Alfred Vella, fisser l-importanza ta' ftehim bħal dan għall-industrija marittima. Ir-riċerka fil-settur marittimu u dak kollu li konċerna l-ilu u l-ekonomija l-blu, kif insejħula, għandhom jilagħbu rwol aktar jikber kif nimxu l-qudiem il-futur, peress li aħna naturalment aħna stat kostali nistgħu ngħidu. U allura l-efforts kollha li nistgħu npoġġu f'dak li għandu x'aqsam nerġa' ngħid mar-riċerka. F'dan il-kamp żgur li se jagħmlulna il-ġid. Il-Chairman ta' Transport Malta Joseph Buġeja fakkar li din il-kooperazzjoni bdiet ukoll fl-2017 b'allokazzjoni li saret b'mod li assigurat total ta' 1000 euro kull sena. Kulħadd jaf is-settur marittimu kemm importanti għal Awtorità tat-Trasport u għal Malta u għal daqstant nemmnu din il-kooperazzjoni hija f'direzzjoni tajba u determinati li nkomplu nassistu l-Università f'dan is-settur. Il-Ministru għat-Trasport jienborġ fakkar illi l-innovazzjoni hija fil-qalba tal-viżjoni tal-Gvern anka fis-settur marittimu, illi jiġġenera iktar minn 14% tal-prodott domestiku gross u joħloq eluf ta' impjiegi. Nħallu f'idejn l-akademiċi, r-riċerkaturi, l-istudenti jersu qudiem bil-proposti tagħhom, proposti innovattivi illi jistgħu ikunu anke f'diversi uċuħ tas-settur marittimu. U minn hemmhekk naraw li blajnuna li jingħataw jistgħu jaslu sal-punt illi l-idea tagħhom issir viabbli anke kummerċjalment. L-applikazzjonijiet se jintlaqgħu minn fuq is-sit www.takeoff.org.mt.